Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Dil-qudiesa se nofruha l-irwieħ tal-familja Kallejja. Illum din il-ħames erba' se nkomplu bil-meditazzjoni tagħna dwar is-sinifikat sabiħ ta' tislima li nagħtu lill-Verġni Marija, is-slima, u se nimmeditaw dawk il-kelmiet bil-grazzja mimlija b'Alla. Alla jieħu grazzja miegħek, Alla jieħu grazzja magħna, għalhekk isejħilna għal dawn il-mumenti biex nissieħbu fil-mumenti tal-agonija, passjoni, mewtu awmien. Kemm jistedinna sabiħa. Permezz ta' dan il-ġest, Alla permezz ta' Kristu jerġa' jwassal il-fidwa tiegħu lil bnedmejn, iwassal għalina l-ewwel nett lilna. Aħna se noħorġu differenti minn kif dħalna. Fil-waqt li nilqgħu għal dil-qudiesa li ħbieb tagħna li jsegwuna permezz tal-streaming, insellmu li ħbieb tagħna tal-Awstralja ġewwa Bakkus Marsh isiru l-erbat tal-Madonna, lill-immigranti kollha tagħna f'Sydney, fil-bliet oħra Awstraljani, l-Amerika, l-Kanada, l-Ingilterra, daw kollha li jingħaqdu magħna bidjarhom. Nitolbu l-Verġni Marija ħalli turina t-tifsira ta' xi tfisser bil-grazzja mimlija bil-mument illi Alla jieħu grazzja magħna, bil-mument illi Alla lilna jikkontemplana fi sbuħija tagħna u jiena neħilsu minn dak kollha li jtellef l-immaġni tiegħu ġewwa fina. Missier Qaddejs, inti ħlaqtna ġbija tiegħek u tajt fina sens kbir ta' kreazzjoni, tajtna l-kapaċità li noħolqu affarijiet sbieħ għalina għall-oħrajn għalik. Tina l-grazzja li ma nfittxux l-interessi tagħna, imma noħolqu affarijiet biex nagħmlu dinja u bnedmejn iktar jixbħu lilek. Mulej ħnina. Kristu, inti lilna tistedinna biex nissieħbu fil-proċess tal-fidwa, biex neħilsu lill-oħrajn mill-ansjetà tagħhom, biex neħilsu lill-oħrajn minn dak kollu li jinkwitawhom, mit-tiġrib żejjed. Lilna stess jgħidilna tinkwitawx, jien irbaħ tad-dinja, tina l-grazzja illi ninaqdu iktar miegħek milli mal-proġetti tagħna. Kristu ħnina. Spiritu Qaddejs, inti tiġi fina u timlina b'kull xorta ta' doni, b'kull xorta ta' għajnumna u b'elf enerġija biex narfu l-preżenza tiegħek fostna. Tina l-grazzja illi aħna nilqgħu din l-enerġija divina ħalli nibnu dinja aħjar u nagħmlu dinja li jkollha iktar il-preżenza tiegħek fostha. Mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla fil-providenza tiegħek tal-għaġeb, inti rid li l-Verġin Marija tagħti jitwelid lill-awtur tal-grazzja u tajtilu bħala sieħba fil-misteru tal-fidwa tagħna il-bnedmejn lilna illi qegħdin nitolbu katina li tiksbilna kotra ta' grazzi u twassalna l-port tas-salvazzjoni ta' dejjem b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, kunu għafu li jintom kontu mifdija mill-ħajja ta'kom firħa li ħadtu minant missirijietkom. Mux b'xi ħaġa li tintemm bħalma il-fidda jew id-deb, imma bid-demm għażiż ta' Kristu li kien bħal ħaruf bla għajb u bla teba. U kien ippredestinat sa minn qabel ma saret id-dinja, imma der fl-aħħar ta' żminijiet minħabba fikom. Bih intom temnu f'Alla li qajmu mill-imwiet u taħ il-glorja. Hekk il-fidi tagħkom hi wkoll tagħma f'Alla. Intom naddaftu rwieħkom billi qattu għall-kelma tal-verità biex ikollkom l-imħabba sinċira tal-aħwa.
ħobbu l-xulxin bqalkom kollha u bil-qawwa kollha. Ma twelidtux mill-ġdid minn nisel li jitħassar, imma minn nisel li ma jitħassarx. Bis-saħħa tal-kelma ta' Alla li tgħix u tibqa' dejjem. Għax kull bniedem u bħal ħaxix u l-glorja tiegħu kollha bħal wart ir-raba. Il-ħaxix jinxef u l-wart jaqa', imma l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Dini il-kelma tal-Evanġelju li kien imxandar lilkom. Il-kelma tal-mulej. Dħaj lill-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u jsaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik l-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek u jibgħat fuq l-art il-kman tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digrieti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma jebda poplu li l-ħadd ma għarraf id-digrieti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Bin il-bniedem ġi biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal-kotra. Aħna tilajn Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata fidejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, id-disċipli kienu mexjin fit-triq tilajn lejn Ġerusalem u Ġesu kien miexi qudiemhom. U huma kienu maġbin u l-oħrajn li kienu mexjin warajhom kienu mbeżżajn. Reġa' sejjaħ it-tnax ħdejh u beda jgħidilhom x'kien se jgħaddi minn għalih. Ara, issa aħna tilajn Ġerusalem u bin il-bniedem se jingħata fidejn il-qassisin il-kbar u l-kittiba li jaqtawilu għal-mewt u jerħuh fidejn il-pagani. Dawn imbagħad jiddieħku bih, jobsqulu fuqu, jagħtuh is-swat u joqtluh u wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Ġagbu Ġwanni u wlied Zebedew resqu lejh u qalulu Mugħallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom staqsihom u huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xellug fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom, ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien? Għandna qalulu. Mbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh, iva, u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-leminja fuq ix-xellug tiegħi din mhijiex ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija. L-10 l-oħra meta semgħu dan saħnu għal Ġagbu u għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom, tafu intom dawk in-nies li l-bnedmin jodduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqhom u l-kbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Foskom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun kbir foskom għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel foskom għandu joqgħod il-sejr ta' kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa l-kotra. Il-kelma tal-mulej. Illum se nkomplu bir-riflessjonijiet tagħna dwar it-talba taslima. U fit-talba taslima li kif rajna hemm partijiet tislima tal-Anġlu u hemm partijiet tislima tal-Knisja, t-tieni parti
hija t-tislima tal-Knisja permezz tal-kliem ta' Elisabetta u t-talba li aħna nagħmlu għal protezzjoni. Illum se nieqfu ftit, se nitfgħu ftit il-ħarsa tagħna fuq il-kelma, fuq il-frażi bil-grazzja mimlija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, mimlija bil-grazzja. Xi tkun din il-grazzja? Aħna din mhix kelma illi qatt ma smajna bija fil-lingwa Maltija, għandha tifsiriet differenti, però huma kollha qribu jgħinuna biex nifhmu s-sinifikat teoloġiku ta' din il-ħaġa. Marija hija mimlija bil-grazzja mhux għax għamlet xi ħaġa li għalija kellha tirċievi premju, le. Hawnhekk mimlija bil-grazzja il-mulej se jieħu l-inizjattiva. Issa dak li jsir ma' Marija, Alla tagħna ma jeġixx bħalna, aħna għandna l-preferenzi, aħna ma minnieħdu grazzja kif se ngħidu, ma minnieħdu grazzja allura nkomplu nistmaw iktar ma' dawk illi ma tantx jinżlulna. Alla tagħna ma jagħmilx daw id-differenzi. Alla tagħna jieħu l-inizjattiva u jagħti lil kull wieħed u waħda minna l-opportunità biex narfuh, inħobbuh u nservuh. U hemmhekk naslu biex ingawduh. Għalhekk aħna meta konna ċkejknin u tallimna l-katekiżmu u l-antik kien għalfejn ħalqek Alla, mhux hekk? Biex narfuh, inħobbuh, inservuh u immorru ngawduh. Din hi l-iskop tal-bniedem. Alla jieħu l-inizjattiva. U għalfejn jieħu l-inizjattiva? Biex int tkun tista' tarfu, biex int tkun tista' tħobbu, biex int tkun tista' isservih u iżżomm ġo moħħok illi inti imsejjaħ tgawdija. It-gawdija illi tibda minn din id-dinja stess. Tgħidu minn għalfejn hemm is-salib u għalfejn hemm id-dwejjaq u għalfejn hemm il-mumenti tqal. Dak huma kollha mumenti ta' purifikazzjoni biex aħna narfu ninqataw kemm minn nfusna, kemm id-dinja, kemm il-proġetti li ħafna drabi huma mibnija fuq ir-ramel u dar kif jgħidilna l-Vanġelu dar fuq ir-ramel ma żommx għax tiġi l-maltempata u tinżel ċomba. Biex aħna narfu din il-ħaġa li l-ewwel riflessjoni tagħna llum x'in naraw li l-anġlu jsellem lil Madonna bil-grazzja mimlija. Alla ħa grazzja miegħek. Alla ħa grazzja miegħek. Issa Alla tagħna bħal kull bħal kull missier ma din iktar xi ħaġa tal-om. Għax aħna l-om tagħna żammitna 9 xhur qrib qalba u dawk id-9 xhur isiru eternità. L-om ma twarrab lil ħadd minn qalba għax taf kemm batit biex lilna tatna n-nifs tal-ħajja. Alla tagħna meta jieħu grazzja magħna aħna lil Alla swilnilu ħafna, aħna ġejna niswew ħafna għal Alla. Kemm biex ħalaqna, kemm biex iżommna kontinwament tara x'enerġija jrejt Alla biex iżomm lilna li qegħdin fil-Knisja u l-bnedmin kollha fil-ħajja. U fil-ħajja mhux biss fil-ħajja bioloġika biex il-qalb ta' kull wieħed minna bħalissa qiegħda tħabbat b'ritmu differenti. Ara x'kontrolli rejt tal-bnedmin biex jagħti din l-enerġija, imma l-enerġija spiritwali illi jagħti lilna il-qawwa li dalodu omna u ġejna hawnhekk u xtaqna niġu hawnhekk biex narfu xi ħaġa ġdida u niċċelebraw lilu. Alla ħa grazzja magħna u jgħidilna kemm nixtieq li intom tieħdu grazzja miegħi. Min jieħu grazzja miegħek u jagħmellek il-komplimenti jistenna xi ħaġa lura, jistenna l-imħabba lura. Il-kelma grazzja kif inni miktuba bil-Grek Alla ħa grazzja miegħek Alla huwa nnamrat miegħek. Immaġinaw tnejn fil-bidu tal-mixja tagħhom ta' mħabba illi ma jgħaddux mingħajr xulxejn. Alla ma jgħaddejx mingħajrna. Alla ma jaħsibx fina ma jkunx ferħan biex ngħiduha ta' umani li Alla dejjem hu ferħan, Alla dejjem fil-paċi. Imma jixtieqha illi la darba uha grazzja magħna aħna nieħdu grazzja miegħu. Jixtieq illi dik l-attenzjoni li hu jagħti lil kull wieħed waħda minna aħna ntuha lilu. Kif se ntuhilu din il-grazzja?
billi ninqataw ftejt mill-ħsibijiet firħa tagħna. Aħna xi noħorġu minn hawnhekk, ħafna minnkom imorru lura lejn id-djar tagħhom u għandhom it-tisjir u għandhom l-indafa xi jieħdu ħsieb u minnu nannu jew nanna għandhom in-nepotijiet, għandna ħafna proġetti ġaras. Fejn jidħol Alla f'dan kollu? Fejn jidħol? Allura l-Alla ndaħlu f'ħsibi u f'qalbi. U ngħix bih. Għaliex? Għax ħa grazzja miegħi. Għax tani proġett fil-ħajja. Li bħala sexurdot lis-sisters hawn preżenti ta' un proġett ta' mħabba, proġett ta' ministeru. Lilkom il-kull wieħed kieku noddu l-ministeri li għandna hawnhekk fil-komunità. Kemm insibu momenti ta' grazzja differenti. Lill-Verġni Marija sejħilha biex tkun Omm il-Feddej u Omm il-Knisja. U lilna jsejħilna wkoll biex permezz ta' dil-grazzja li hu ħamana aħna bil-grazzja li jagħtina hu ir-res u oħrajn u nibnu dinja differenti. Ejja nidħlu ftit fina nfusna illum u ngħidulu grazzja mulej tad-doni li tfajt fil-qalb tagħna, tal-għajnuniet kollha li tajtna, tal-erf tiegħek, tal-imħabba tiegħek, tal-preżenza tiegħek, tal-qawwa, tal-enerġija tiegħek li tfajt fil-qalb tagħna. Għamel li bħal Verġni Marija din il-grazzja insarfuha f'dix xepolat. Marija jidinna l-Konċilju Vatikan it-tieni kienet id-disċiplu perfett tal-mulej. Tina l-grazzja li meta naħsbu kemm ħabbejtna u kemm innamrajt magħna u kemm iggustajtna fil-karattri differenti tagħna, tina l-grazzja li nimxu warajk f'fedeltà u b'awtentiċità. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Mixburin madwar l-artal tal-mulej. Ejjew issa nresqu it-talbit tagħna. Mulej l-ewwel nett irrodulek ħajr tal-li sliftna din l-opportunità li narfuk, illi narfu l-proġetti tiegħek fina, illi bil-qawwa tiegħek dak kollu li der impossibbli meta sejjaħtilna inti għamiltu possibbli permezz tal-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Nitolbu kompli jagħtina l-għajnuna, ħanarfu xi trid minna, ħanarfu li ma tejb ta' dinja nixtiequ nibnu għalejk biex tidher iktar il-glorja u l-qawwa tiegħek fost l-umanità. Nitolbu għalina un preżenti biex f'din il-ħames erba' ta' preparazzjoni għal festa ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Marija. Aħna nifmu dal-kunċett ta' grazzja li inti ħadd magħna tal-għajnuna kollha illi tajtna biex inwettqu il-proġetti tiegħek. Għamel aħna nkunu ta' għajnuna għall-oħrajn biex ifittxu r-rieda tiegħek fil-ħajja tagħhom. Nitolbu għal dawk fostna li hawn preżenti li għaddejjin minn momenti ta' tiġrejb, minn momenti ta' toqol, minn momenti ta' prova biex jaqdu r-rieda u l-volontà tagħhom ma' dik ta' Alla u jgħaddu minn dal-momenti ta' purifikazzjoni u jinżlu iktar fil-fond ta' relazzjoni tagħhom ma' dak illi qed jistenna minnhom il-mulej. Nitolbu tina l-grazzja mulej illi nkunu ta' għajnuna u ta' faraġġ għal-morda kollha illi għaddejjin mit-tiġrejb, għal dawk li qegħdin jistennew xi riżultati mediċi, għal dawk li qed jistennew xi intervent, għal dawk li għandhom bżonn il-fejqan mhux biss fiżiku ma tal-moħħ u tal-qalb. Kemm hawn nies imweġġa, hawn nies illi irrabjati ġa qalbhom ma jkellmux il dawk li huma qrib tagħhom. Il-Verġni Marija u l-mulej jagħtina l-għajnuna u jbierek il-passi tagħna ħalli nġibu l-paċi fost il-bnedmin kollha. Nitolbu il-ħadd li għadda ċelebrajna hawnhekk f'din il-Knisja l-40 anniversarju ta' saċerdozju tal-Kardinal Mario Grek, miegħu wkoll iċċelebraw l-40 anniversarju l-Arċisqof li huwa Nunzju fil-Marokk Mons Alfred Xwireb u 3 saċerdoti oħra. Niftakru fihom ħalli l-mulej jkompli jagħnihom iżejjinhom bil-grazzi u l-kariżmi tiegħu. Nitolbu ħarsitna fuq il-wiċċ għażejs tal-Verġni Marija f'dan il-kwadru mirakulos
u hemmhekk nippreżentawla l-ewwel nett lilna nfusna fil-miżerji tagħna imma fl-għana spiritwali tagħna lil ħutna, speċjalment l-immigranti, speċjalment dawk li kontinwament jitolbuna niftakru fihom, lil dawk fost sħabna, fost il-ħbieb li huma fil-ħsieb tagħna biex il-Verġni Marija tagħtihom il-fejqan li għandhom bżonn, il-kuraġġ, il-qawwa biex quddiem it-tfixkil ma jaqtawx qalbhom. Nitolbu wkoll ħalli aħna kollna kemm aħna nsiru strumenti tal-paċi tal-Mulej. Bil-qalb, Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina midinbejn issa u fis-sija. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej dan is-sakrifiċċju ta' tpattija u ta' tifħir li qegħdin nofrulek f'din it-tifkira tal-Glorjuża Verġini Marija u bil-ħidma setana tal-Ispirtu Santu għamlu sagrament tal-fidwa tagħna l-bnedmin biex is-sakrifiċċju li joffra Kristu il-Medjatur ħajħabbibna miegħek ikun għalina għajn ta' grazzja li twasslilna dejjem is-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, nieżu ħaj lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem illi tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj bi Kristu Sidna. Veru Alla u veru bniedem, inti għamiltu l-Medjatur waħdini bejnek u bejn il-bnedmin, dejjem ħaj biex jidħol għalina, iżda fil-pjan tiegħek ta' mħabba rid ukoll li l-Verġni Marija Omm u sieħba tal-Feddej taqdi d-dmir tagħhom fil-Knisja, dmir ta' interċessjoni u ta' maħfra, ta' talb u ta' grazzja, ta' rikonċiljazzjoni u ta' slim. U dan il-wiri ta' mħabba tagħha tagħhom ġej biss mill-medjazzjoni sħiħa u waħdanija ta' Kristu, u minn din il-medjazzjoni dan il-wiri jikseb il-qawwa kollha tiegħu. Minħabba fek dawk kollha li jemmnu meta jsibu ruhom fil-hemm u t-tiġrib jersqu bil-fiduċja kollha lejn il-Verġni Mqazza u jitolbuha bħala Omm il-ħnina u Ministru tal-Grazzja. Għalhekk mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk offer kbir intennulek Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, birek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li kla ħajn kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' d-dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Jiena inħobbok. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru il-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fer qawmien tiegħek. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħaj għax oġbok tilqana għaw qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fl-erwieħ tal-familja Kallejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Talba tal-missierna bil ngħiduha jridu nifqu ftehim. Ħanaraw minn sa nitkellmu ma' dak li tagħna dal-idejn, dawl-għajnejn, din il-qalb, dak li qabel ma ħariġna fid-dinja ra li għandna l-kapaċità kollha li nħobbu lilu li nħobbu lill-bnedmejn. Ra ħares u ra li aħna perfetti. Grazzi mulej tal-li tajtna din l-eżistenza, tal-li tajtna l-grazzi li niltaqgħu ma' tant ħbieb fil-ħajja tagħna u fuq kollox tal-li tajtna l-grazzi li nagħlfu l-proġett tiegħek għalina. Tina l-grazzi għal-għajnuna biex dan il-proġett li inti fdajtilna aħna wettquh f'fedeltà u b'sens ta' qadi bil-qalb. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna rinnubietna palma nafru lil minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnu imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom misliem nagħtikom misliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-simulanda li inti trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dunubiet tad-dinja.
dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jnekki d-dunubiet tad-dinja, ħin jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek immawlija ingawduk fl-eternità. Għal-bżonnijiet tal-familji kollha tagħna u ta' dawk li għaddejjin minn kull xorta ta' tiġri. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Berka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Sultana tal-familji tagħna, nitolbu
issa li ħadna l-ħajja mill-lejjum tas-salvazzjoni mulej fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex bil-qawwa tas-sagrament tal-Ewkaristija u bl-interċessjoni tal-Verġini Marija nintrabtu dejjem aktar ma' Kristu il-Medjatur tagħna ħalli min jum għal ieħor naqdu dejjem fedeltà aqwa il-misteru tal-fidwa tagħna u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana Marija, o kemi doleju dak ismen sabiħ, kem toħroġ qawwija il-kelma min qalbna bit-tamali ta' qalbna jatik l-akbar ġid. Int l-għaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien. Kun infakkar Ġesu Kristu.